Libjan ta' 29 sena li jgħix il-Gargur weġġa' grafi wara argument ma' Malti ta' 34 sena mill-Gżira. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 3 tal-ħadd filgħodu meta l-Pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza fit-triq ix-Xatt il-Gżira hekk kif kien hemm persuna midruba fuq il-bankina. Fi stqarrija mill-Pulizija intqal li fuq il-post sabet il-Libjan ferut fejn issejjaħ tim mediku u ttieħed l-Isptar Mater Dei. Mill-ewwel investigazzjonijiet tal-Pulizija irriżulta li qabel seħħ argument fit-triq Sir Patrick Stewart il-Gżira. Waqt l-argument il-Libjan sofra xi ġrieħi meta allegatament il-persuna l-oħra ħebbet għalih bi fliexkun ta' ħġieġ. Il-vittma ipprova jaħrab minn fuq il-post iżda ir-raġel ieħor rikeb f'karozza u segwih sa triq ix-Xatt fejn allegatament saq fid-direzzjoni tal-Libjan laqtu u ħarab minn fuq il-post minnu fih bdiet tfittxija għall-allegat aggressur. Bil-vettura li allegatament kienet involuta instabet abbandunata fl-istess akwati waqt li l-allegat aggressur instab ftit tal-ħin wara u ġie arrestat u waqgħet jinżamm il-Pulizija għal aktar stħarriġ. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.